Fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista tiġi osservata ugwaljanza stretta u trasparenti waqt il-proċess kollu li se jwassal għall-elezzjoni tal-kap. Hekk intqal fi stqarrija maħruġa mill-Kummissjoni Elettorali fejn issir referenza għal dak li ġie ppubblikat dwar il-persuni li esprimew l-interess tagħhom għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista, partikolarment dwar il-preżenza tal-Avukat Bernard Grech fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista u talba imresqa lill-Kummissjoni dwar dan. Fl-istqarrija Peter Fenech, il-kap tal-Kummissjoni Elettorali fakkar li fil-waqt l-artiklu 9 tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista jeżiġi li ma jsirx canvassing qabel is-sottomissjonijiet tan-nomini tal-kandidati, hija kienet tal-fema li dan l-artiklu ma kellux jiġi interpretat b'mod ristrettiv u l-Kummissjoni kellha tħares lejn ir-raġuni għaliex kienet iddaħlet din l-istess restrizzjoni. Fir-regolamenti dwar l-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista artiklu 13 ipoġġi fuq il-Kummissjoni Elettorali responsabilità sabiex minn issa fuq il-mezzi tal-Partit Nazzjonalista tiġi osservata ugwaljanza stretta u trasparenti mingħajr preġudizzju għad-dritt tal-kap tal-partit li jitkellem skont id-doveri tal-kariga tiegħu. L-istqarrija tajt li Adrian D'Elia ma kellux diffikultà bil-preżenza ta' Bernard Grech sakemm ikun hemm ftehim li l-istatut ma jinkisirx u regoli ikunu osservati u dejjem skont kull gwida li tagħti l-Kummissjoni Elettorali. Il-Kummissjoni tenniet li tifhem l-interess kbir mill-pubbliku u aktar mit-tesserati tal-partit dwar iż-żewġ persuni li esprimew l-interess tagħhom għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista u għalhekk trid tassigura li kollox jimxi b'mod eku u ġust.